Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tfakkar il-Santa Briġida. Il-Papa Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II ħatar il-din il-Qaddisa bħala patruna tal-Ewropa. Santa Briġida li twildet fil-bidu tas-seklu 14, 1303, kienet ta' 8 tfal, rabbiet ma' żewġa din il-familja wara li romlot saret terzjarja Franġiskana, imma mhux biss hi wkoll ikkreat ħolqot komunità reliġjuża ġewwa l-Iżvezja, Sweden, pajjiża li jkunu kontemplattivi u fuq kollox jarfu jgħixu il-misteru tas-salib. U għalhekk aħna llum nitolbu lil din il-Qaddisa li aħna narfu l-imħabba ta' Kristu għalina li taruħu fuq is-salib. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Illum ukoll inroddu ħar l-Alla bl-innu tal-glorja għal dak li għamel magħna permezz tal-ħajja tal-qaddisin. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smawiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna int ħeġġiġt il-Santa Briġida biex timmedita l-passjoni ta' ibnek, u wrejta l-ħwejjeġ moħbija tas-sema. Għatililna għaddejja tiegħek li nifirħu nitennew
بالديرة tal-glorja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, jien permezz tal-liġi, mit tal-liġi biex ngħix għal Alla. Issallabt ma' Kristu. Ngħix imma mhux jien, iżda Kristu jgħix fija. Il-ħajja li ngħix fil-ġisem qiegħda ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabni u ta' ruħu għalija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Kull ħin imbierek il-mulej flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża ħelisni. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlisom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jisken fih. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Ibżaw mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu għax xejn ma jkun jonqsu min jibża minnu. L-imkabbrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex lill-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jien għaddilja vera u missier il-bidwi, kull fera fija li ma tagħmilx frott u ineħħiha, u kull waħda li tagħmel frott inaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba fil-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minna infisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas jekk intom ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijaj, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u dan ikun mogħti lilkom. B'dan jissebbaħ missieri billi tagħmlu ħafna frott u hekk tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb ġieli rajtu xi bdiewa jaħdmu l-art kemm ikollhom affjatament relazzjoni mal-art li huma jaħdmu, mal-xtiel, il-pjant, il-prodott li huma jkabbru fl-għelieq tagħhom. Għaliex? Għaliex jafu
xtrot l-art u dak li qegħdin jiżraw jifmu u jarfu li jekk jieħdu ħsibu u jindukrawh jagħti l-frott. U Ġesu ħadin it-tixbieħa biex jgħallem in-nies ta' żmienu biex jurihom kemm importanti li jkun hemm din ir-relazzjoni ta' għaqda ta' mħabba bejn il-bidwi u d-dielja, kif ukoll Ġesu qed jieħu dan l-istess eżempju għar-relazzjoni tal-apostli miegħu. Huma bħal friej li jibqgħu fid-dielja u d-dielja huma l-friej. Jekk jibqgħu fih u jibqa' fihom, dawn jagħmlu ħafna frott. U din it-tixbieħa propju ħaditha f'qalba u f'moħħha Santa Briġida li ridet tkun verament qrib ta' Ġesu ta' Alla l-imbierek. Ridet kontinwament timmedita tikkontempla l-imħabba ta' Alla b'mod speċjali fil-passjoni tiegħu għalina l-koll ta' ħajtu. U allura għalhekk anke l-istess kongregazzjoni li ikkreat ħolqot għamlet din il-qaddisa tagħta din il-karizma ta' kontemplazzjoni u kontemplazzjoni tal-passjoni ta' Kristu, tas-salib. Ħalli nifmu u narfu li permezz tas-salib nuru l-imħabba ta' Alla għalina u aħna nifmu din l-imħabba li titwilet mid-tbatija u l-ferħ tas-salib. Valuri li forsi id-dinja żviluppata ma tridx taf bihom, insietom, għaliex il-kumdità ħonqot il-veru ferħ u signifikat tas-salib. Aħna rridu ngħixu komdi, ma rridux inkwiet, ma rridux affarijiet li jdejquna, ma nifhmux li jrid ikun hemm il-mart, ma nistgħux nġerħu li jkun hemm ukoll l-inġustizzji madwarna. Mhux għax għandna nifirħu bl-inġustizzja, mhux għax għandna il-mart eħna nġibuh bidejna, imma li jiġi fuqna, li jkun hemm. U allura dan ikun ukoll mezz ta' salvazzjoni għalina. Imma dan ma jistax jiġi jekk ma jkollniex il-kontemplazzjoni u t-talb. Santa Briġida tgħallem li ħajjitna trid tkun kontemplazzjoni f'Alla l-imbierek biex meta jiġu il-mumenti diffiċli tal-mart, tas-salib, aħna nifhmuhom u nieħduhom minn idejn Alla l-imbierek. Għalhekk il-Papa Ġwanni Pawlu II, il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II, ried li Santa Briġida wkoll tkun waħda mill-patruni tal-Ewropa flimkien ma' San Benedittu, Santa Skolasta u Sant Edith Stein, jew Santa Teresa Benedetta tas-Salib, l-erba' qaddisin li huma protetturi tal-Ewropa. Santa Briġida tallimna ħafna li fil-kumdità tal-ħajja m'għandniex nitilfu is-sens tat-talb u l-kontemplazzjoni. Jalla dawn il-valuri li aħna wkoll nemmnu li jgħinuna nikbru fir-relazzjoni tagħna mal-Alla ikunu valuri li ma niċħduhom u nwarbuhom qatt. Santa Briġida għad għandha messaġġ għalina illum ukoll. Ejjew issa npoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej, ħalli dejjem tkun dik li tħeġġiġna li narfu u ngħixu il-meditazzjoni, il-kontemplazzjoni u l-qawwa tal-fidwa tas-salib. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal kull minu imexxi fid-dinja biex ma joħloqx inġustizzji, ma jkomplix iżid mad-tbatija tal-ħajja, imma jarfu li huma bis-servizz tagħhom ta' tmexxija jgħinu l-umanità tirkeb fuq dak kollu li iwassal għad-tbatija.
nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex jitlob il-Santa Briġida li tgħinu jifhem x'jiġifieri id-diffikultà tal-ħajja, is-salib li wassal għas-salvazzjoni. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Għall-eżis mejtin tagħna li nemmnu li f'ħajjithom huma wkoll għarfu x'jiġifieri l-fidwa li ġejja mis-salib biex issa jgawdu l-mulej fl-eternità. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. U nitolbu għalina l-koll biex aħna wkoll inkunu xieda bit-talbu l-kontemplazzjoni tagħna fid-dinja fejn is-salib jagħmel sens u għandu valur. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek umli niedma u li nixtiequ nikbru fil-kontemplazzjoni kif għamlet Santa Briġida u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. آمين. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساكريفيتشو għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħek. Ħares mulej lejn il-vittma li l-poplu tiegħek se joffrilek b'qima kbira f'ġieħ il-qaddejja tiegħek Santa Briġida u għamel li dan is-sagrifiċċju jkun taġid għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq nerfawhom lejn il-mulej. u niżuħaj nirringrazzjaw lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġeb tal-qaddisin tiegħek magħhom Santa Briġida, int dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina. Ħajseħħa l-kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, Santa Brigida, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sirri tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien intennu it-talba li għallimna ħuna l-kbir Ġesu għas-salvazzjoni tagħna l-koll. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwat. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti mlejtna bid-doni qaddisa tiegħek fil-festa ta' Santa Briġida. Għamel li bil-qawwa tagħha nitnatfu minn ħtijietna u dejjem nitwettqu permezz ta' dawn is-sagramenti. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa dejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li
minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll inkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej hija tisejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Sem tal-Missir tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smak tal-btana, eħle sejna u għafmana, gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik ismak tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum nikkontemplaw il-misteri ta' tbatija. L-ewwel misteru meta Sin Jesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina, la d-daħalnix fit tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi, issa fissija tal-mewtana, Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbi,
issa fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tieni misteru ta' dbatija, meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħalnix fit tiġrib, iżdaħlisna minn kull deni. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana, dak li twiret għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna ta' xewk. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit tiġrib, iżdaħlisna minn kull deni. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta sinutan Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kien birka jint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka jint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-ħames u l-axar misteru ta' dbatija, meta sinu ta' Ġesu Kristu, kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubitna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija għal-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu. Aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ, ejja mela avukata tana. Dawar lejna dawk il-għajnejn tijak u tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Mistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu Kristu ismana. l-qattal btana. Kristu Missier il-qattal eterna Alla. Henna Iben Alla lina. li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Hen alina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen alina. Imqazza Marija. Itlob Imqazza alina. Alla. Itlob Qazza xebba alina. ta' xbejbiet. Itlob Om ta' alina. Kristu. Itlob Om alina. tal-Knisja. Om tal-ħnina. Itlob alina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob Om alina. muxebba. Itlob Om alina. mit-tama. Itlob Om li alina. zjed safja. Itlob Om alina. li zjed nadifa. Itlob alina. Om u xebba. Itlob Om alina. bla teba. Itlob Om li alina. tistħoq kull imħabba. Om tlop Om alina. tal-aġeb. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob alina. Om ta' min ħalaqna. Itlob alina. Om ta' min fdina. Itlob alina. Xebba kollu kaqal. Itlob alina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob alina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob alina. Xebba kollok seta. Itlob Xebba alina. kollok ħnina. Itlob alina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob alina. Mera tal-qdusija. Itlob alina. Tron tal-erf. Itlob alina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob alina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob alina. Amara ta' kull grazzja. Itlob alina. Amara ta' kull tiba. Itlob alina. Warda mistika. Itlob alina. Torri ta' David. Itlob Torri alina. tal-Avorju. Itlob alina. Dar tad-deb. Itlob alina. Arka tal-Aqda. Bib tas-sema. Itlob alina. Kewba ta' filodu. Itlob alina. Saħħa tal-morda. Itlob alina. Ken tal-midinbin. Itlob alina. Faraġ tal-migranti. Itlob alina. Faraġ tal-imniktin. Itlob alina. Għajnuna tal-insara. Itlob alina. Sultana tal-anġli. Itlob alina. Sultana tal-patriarki. Itlob alina. Sultana tal-profeti. Itlob alina. Sultana tal-apostli. Itlob alina. Sultana tal-martri. Itlob alina. Sultana tal-konfessuri. Itlob alina. Sultana tal-verġni. Itlob alina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob alina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob alina. Sultana mtella s-sema. Itlob alina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob alina. Sultana tal-familja. Itlob alina. Sultana tal-paċi. Itlob alina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina Tlopalina għaddisom Alla. biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu. Idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej, warus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni.
Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħu, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata, konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.